għanna parir interni li juru li barra fost oħra minħabba traffiku li jem fil-bahar tagħna, ħna ma nistax nagħlqu parti mill-bahar tagħna, minħabba il-kurrenti li jista' jkun hemm, iva għandna l-parir li dak l-option li permezz tagħha qed immorru għalija hija the safest option. Il-kontratt ħajġi firmat, l-affarijiet qegħdin fi stadju avvanzat ħafna. Għadu ħajġi publikatet. Għadu ħajġi publikatet. Imma ġi firmat? Iva ġi firmat. Għax issa tgħidilna differenti.